Fis-sena li għadha kif intemmet sal-għada tal-miliet kienu ġew irreġistrati 6,078 kawżi ċivili ġodda fil-qrati ta' Malta, filwaqt li ġew deċiżi 6,448 kawża. Dan jirriżulta fit-tnaqqis net ta' 370 kawża pendenti. Il-qrati kollha rreġistraw rati ta' kawżi mismuha u deċiżi b'saħħithom, inkluż il-qorti tal-familja li s-servizz tal-medjazzjoni fih dana qed ikompli juri l-effettività tiegħu b'volumoli ta' kawżi riżulti. Fejn jitlu kawżi kriminali imbagħad ġew deċiżi aktar minn darbtejn ta' inkjesti maġisterjali introdotti, 1580 kontra 724 u kien hemm 314 il-każ deċiż ta' appell inferjuri u 269 ġodda. Kawżi deċiżi fejn jitlu kumpilazzjonijiet kien hemm 1042 filwaqt li ġew introdotti 1118. Fawla 29 li kienet fost l-investimenti li saru fl-2025 u li jenu biex instemaw aktar kawżi, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati Vanessa Grek spjegat id-differenza ewlenija bejn kawżi ċivili u kriminali. Il-kawżi ċivili huma kawżi fejn għandek ċittadin kontra ċittadin ieħor u dawn inkludu li tiġi fuq proprjetà, fuq flus u affarijiet oħra. Il-kriminal għandek kawżi fejn il-pulizija tieħu passi kontra akkużat. U dawn jinkludi l-iktar reati serji fosthom l-omiċidji, traffikar ta' drogi u jkollna wkoll kawżi żgħar bħal huma kawżi tad-distrett u tal-VAT li wkoll jaqgħu taħt il-kappa kriminali. Jażidet tgħid li l-2025 kienet sena rekord għan numru ta' ġurijiet li saru. Dis-sena kienet sena fejn ġew ċelebrati diversi ġurijiet, naħseb l-iktar sena f'dawn l-aħħar 15-il sena li ġew ċelebrati ġurijiet. Fosthom forsi l-iktar waħed li spikka kien dak tal-qtil ta' Defni Caruana Galizja u l-avukat Karmel Kirkop. Kien ġuri dwar qtil doppju li kien impenjat ħafna u dan maddej madwar 6 ġimgħat. F'ħarsa l-qudiem lejn is-sena li għadha kif bdiet, is-Sinjura Grek tkellmet magħna dwar il-prijoritajiet tal-qrati Maltin. Għas-sena 2026 il-prijoritajiet fil-qrati se jkunu il-proġett ta' digitalizzazzjoni kif ukoll infrastruttura, proġetti ġodda, iktar spazji ġodda, kif ukoll inkomplu nsaħħu s-servizz tal-helpdesk u l-helpline biex iċ-ċittadin jinqeda iktar aħjar fil-qrati tagħna. Biex b'dawn ir-riżultati u l-proġetti maħsuba għal din is-sena, il-qrati ta' Malta qed jaraw li jkomplu jsaħħu l-effiċjenza tagħhom u joffru servizz aktar modern u aċċessibbli lil kull min juża s-sistema tal-ġustizzja.